Kif nafu li Patri Pelaggio kien mitla ta' De Soldanis? Fil-1759 De Soldanis kien ippubblika xogħol dwar il-kunvent tal-Kapuċċini ta' Għawdex. F'dan ix-xogħol l-ewwel dan huwa indirizzat lil Ignazio Saverio Mifsud u f'dan ix-xogħol jirreferi għal Patri Pelaggio. Patri Pelaggio jiġi msejjaħ bħala molto erudito, jiġifieri skular, bravu ħafna. Barra minn hekk De Soldanis isemmi li Patri Pelaggio kien nostro comune amico, jiġifieri li kien ħabib kemm ta' De Soldanis kif ukoll ta' Ignazio Saverio Mifsud. Issa tajjeb ngħidu li De Soldanis mela qed jiddeskrivi lil Patri Pelaggio bi kliem ta' tifħir. Jiġifieri aħna nieħdu l-impressjoni li kemm De Soldanis u Patri Pelaggio kienu ħbieb, kien hemm relazzjoni tajba bejniethom.